hija il-familja Manġon u din hija ċkejkna Ember. ċkejkna li b'differenza għal tfal oħra bħala sa minn età żgħira bdiet taffaċċja il-battalji diffiċli tal-ħajja. Dan hekk kif Ember li hija Down syndrome fl-aħħar xhur kellha komplikazzjonijiet f'qalbha. Komplikazzjonijiet li waslu biex fl-ewwel xhur ta' ħajjitha tgħaddi minn operazzjoni serja u diffiċli f'qalbha. Din l-operazzjoni saretilha il-bogħod minn dara fi sptar fl-Ingilterra. Missier Ember li matul dan iż-żmien diffiċli kien qed iżomm id bintu spjegalna dak li għaddiet minnu bintu. L-ewwel twildet Ember f'Lulju li għadda. L-ewwel qalulna li hija Downs, speċi. Mbagħad peress li jieħdu ċertu testijiet qalulna li għandha problema ġo qalba u li għandha bżonn tiġi operata ġifieri l-Ingilterra. Lawrence spjega li bħal missirijiet oħra kien qed jistenna perqa biex għall-ewwel darba iżomm lil bintu f'idejh u sqar li din l-aħbar kienet ta' xokk mhux biss għalih iżda għall-familja kollha. Missier Ember tenna li d-distanza għamlet din l-operazzjoni aktar diffiċli għaliex din il-familja kienet il-bogħod mis-sosten tal-qraba u tal-ħbieb. Fimni għall-ewwel malli tuk ċertu aħbarijiet speċi tieħu xokk. Ma tkunx qed tistenna ċertu affarijiet, però mbagħad tibda speċi mixi l qudiem u mbagħad kellna dik il-problema ta' qalba, ġifieri li ridna nsif, kellna nistennew li tġib ċertu weight biex ikun jistgħu joperaw għax kienet wisq żgħira. Mbagħad kellna nitilgħu l-Ingilterra biex jagħmlu l-operazzjoni. Fimni sfidi mbagħad tkun bogħod mill-familja, kollox qisu xi ġdida, tibża mill-affarijiet li jistgħu jinqalgħu. Speċi moħħok il-ħin kollu dejjem x'ħajjiġri. Minkejja li l-għajnuna mill-qraba u l-ħbieb kienet kruċjali għal din il-familja, is-sapport u l-għajnuna finanzjarja tal-Malta Community Chest Fund kienet importanti ħafna. Bil-missier spjega li setgħu jiffokaw l-attenzjoni tagħhom fuq il-bżonnijiet ta' binthom. Ħafna riski kbar, ma bis-saħħa tal-Community Chest Fund u waqdiet oħrajn joħdulek ħsieb kollox inti titlem fuq u moħħok biss fit-tifla. Fl-operazzjoni tat-tifla u x'ħajġri għat-tifla biss. L-affarijiet l-oħra kulħadd joħodlok ħsiebhom huwa. Bis-saħħa tad-donazzjonijiet tal-poplu Malti u tas-sapport tal-Community Chest Fund, Ember għamlet operazzjoni f'qalba twila 7 sigħat, operazzjoni li kienet suċċess biex illum Ember qed tikber u tista' tkompli bil-ħajja normali tagħha. Missiera spjega li il-Community Chest Fund kienu magħhom f'kull pass li għamlu u poġġew dejjem il-prijoritajiet ta' Ember fuq quddiem. Community Chest Fund għenuna ħafna. Mhux rigward finanzjarment biss daw il-ħin kollu jibatulek isma' kollox sew kif miexi għandkom bżonn xi ħaġa isma' fejn toqgħodu tajjeb qegħdin tieklu kollox. Il-ħin kollu ġifieri ishom qegħdin ħdejk miegħek. Anka titkellem ma' persuni barranin hemmhekk ma li jgħidulek li aħna għandna dilajnuna kollha bħal speċi mill-gvern, l-operazzjoni kollox. Jibqgħu imbelħin bħal speċi bis-serjetà ma toħorġu xejn intom u hekk. L-operazzjoni tagħha pereżempju tiswa eluf kbar. Id-destin huwa mistur u meta din il-familja nhar l-istrina kienet tagħti id-donazzjoni tagħha mill-qalb qatt ma kienet tobsor li dawn il-flus kienet se tibbenefika minnhom hi. Fimni qabel kull darba li tara l-istrina jew xi maratona ta' Pottino tibda bħal speċi tajt ħanati l dawn in-nies għax ħasra min jaf minn xi xaddejjin qatt ma tkun tobsor bħal speċi li inti ħatiġi f'dik is-sitwazzjoni qas biss toħlomha. U inti għandek tagħti mhux għax forsi niġi bżonnhom jiena, tifhem tagħti għax hemm ħadd ieħor għandu bżonn. Jiem qabel l-istrina il-ġenituri ta' Ember kellhom appell għal poplu Malti u Awċi biex jagħtu l-opportunità lil familji oħra biex bħalhom ikunu jistgħu jibqgħu igawdu lil uliedhom. Importanti li kulħadd jagħti milli jista', tifhem insibu ħafna biex nofqu flus u hekk bħal-ispeċi dik in-naqra żgħira tista' tagħmel kambjament kbir fil-ħajja ta' ħadd. Bħalma aħna għandna ċ-ċans issa nistgħu nkomplu ngawdu l-Ember. Ħadd ieħor għandu kollu ċans li jingħataw kollu dritt li kompli mal-maħbubin tiegħu.